بارتنا في مكين مولاي كلمتك مقدسة فالب وحدانينا بالجسم تريب لك هاي فين ملي محبة فين ميلادا امتا مارين تولي امين تشفي Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Qed nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Viktor Kurmi. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għall-misteri qaddisa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħinna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla ħanin li tista' kollox, għamel li l-Ispirtu Santu jiġi jammar fina u jammilna tempju tal-glorja tiegħu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien minn Miletu Pawlu bagħat isejjaħ lill-Presbiteri tal-Knisja ta' Efesu. Meta waslu għandu qalilhom: intom stess tafu kif jien ġibt ruħi kemm domt magħkom minn dakinhar li rfist l-ewwel darba fl-Asja, kif qdejt il-mulej bl-umiltà kollha, bid-dmugħ u bit-tiġrib li fih ħsibt ruħi minħabba it-tnassis tal-Lut. Qatt ma bżajt nurikom dak li hu ta' fejda għalikom u nallimkom kemm fil-beraħ u kemm fid-djar u nwissi lill-Lut u lill-Griegi li għandhom jidhmu u jduru lejn Alla u jemmnu fil-mulej tagħna Ġesu. U issa araw jien imġiel mill-Ispirtu sejjer Ġerusalemm bla ma naf se ngħaddi minn għalija hemmhekk. Naf biss illi l-Ispirtu Santu urini f'kull belt li hemm jistennewni ħabs u dbatija. Iżda jien li l-ħajti xemma nqisha għażiża għalija, jekk mhux biex intemm il-mixja tiegħi bil-ministeru li ħadd mingħand il-mulej Ġesu, jiġifieri li nagħti xhieda tal-Evanġelu tal-grazzja ta' Alla. Wissa jien naf illi intom ilkoll li fostkom għaddejt xandar is-saltna mintom se taraw wiċċi aktar, għalhekk nistqar qudiemkom illum li jien m'iniex ħati tal-ħsara li tistgħu iġġarbu għax jien qatt ma bżajt nurikom dak kollu li Alla jrid minnkom. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjalu ngħidu flimkien: Alleluja, Alleluja, Alleluja. Xita bil-kotra jintbattu Alla fuq l-art, birtijek, u meta kienet bilaċ intħjejta. Il-poplu tijak għammar fija fit-tjubitek u Alla, għal fqajjar ħejjejta, nejdu flimkien. Alleluja. Imbirek Sidi l-mulej min jum għall-ieħor, jieħu ħsiebna Alla s-Salvatur tagħna, Alla tagħna u Alla li salvana. Il-mulej sidna mill-mewt jaħlisna, nejdu flimkien. Inqumu bil-wifqa. Jien nitlob lill-Missier u jagħtikom difensur ieħor biex jibqa' magħkom għal dejjem. Il-mulej magħkom.
Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu refajnajh lejn is-sema u qal: Missier, waslet is-sija. Għati glorja lill-ibnek biex l-iben jagħti glorja lilek. Bħalma int tajtu s-seta fuq kull bniedem biex jagħti l-ħajja ta' dejjem lil dawk kollha li inti fdajtlu. Din hi l-ħajja ta' dejjem li jarfu lilek Alla waħdek u veru u lil Ġesu Kristu li inti bat. Jien glorifikajt lilek fuq l-art billi temmejt ix-xogħol li tajtni nagħmel. U issa Missier, iglorifika lill-ibnek għandek bil-glorja li kelli miegħek qabel ma kienet id-dinja. Jien għaraft ismek lill-bnedmin li inti tajtni mid-dinja. Kienu tiegħek u int tajthom lili u huma ħarsu kelmtek. Issa jafu li dak kollu li tajtni ġej minnek għaliex il-kliem li inti tajt lili jiena tajthom lilhom u huma laqgħuh u għarfu ta' bilħaq li jiena ħriġt minnek u emnu li inti batni. Jiena għalihom nitlob, ma nitlobx għad-dinja imma għal dawk li inti tajtni għaliex huma tiegħek. U dak kollu li huwa tiegħi huwa tiegħek u dak li huwa tiegħek huwa tiegħi. Jien glorifikat permezz tagħhom. U jien m'għadniex aktar fid-dinja, iżda huma għadhom fid-dinja u jiena ġej għandek. Il-kelma tal-mulej. Kemm sabiħ eżjes din it-talba il-mulej Ġesu jagħmel propju waqt l-ikla l-aħħar ċena. Hija talba li ġalna nifmu verament kemm aħna eżjes għall-mulej. Iġġalna nifmu x'bidla tagħmel il-grazzja t'Alla fina. Min nies tad-dinja materjali insiru nies ta' Kristu, nies ta' Alla. U dan iseħħ fina kull meta jiena u int il-kelma li nisma' ta' Alla nilqagħha. Id-diskors li f'San Ġwan, id-dinja ma laqetekx, fil-bidu stess tal-Vanġelu tiegħu, ġie f'daru u niesu ma laqgħuhx, ġie id-dawl u kien hemm min baqa' f'dak id-dlam. Fejn hi d-differenza? Min kemm jien niftaħ qalbi għall-kelma tiegħu. Ejjew nitolbu ilu din il-grazzja. Qegħdin f'din in-novena tal-Ispirtu Santu. Ejjew nitolbu l-Ispirtu Santu jagħmel minn qalbna disponibbli art fertili fejn il-kelma ta' Alla tista' tinbet u tagħti l-frott. L-isbaħ ċertifikat li jista' jagħti l-mulej lilna huwa proprju dan. Jien glorifikajt lilek fuq l-art u qed jgħidlu temmejt kollox. Imbagħad jgħidlu għalihom nitlob, ma nitlobx għad-dinja għal dawk li inti tajtni għax huma tiegħek u dak kollu li huwa tiegħek huwa tiegħi. U huma il-kliem li inti tajt lili jiena tajtu lilhom u laqgħuh u għarfu li din hija l-kelma tiegħek. Jalla jekk fil-ħajja tagħna ta' kuljum inkunu nibnu ħajjitna fuq għażliet mhux fuq kliem fil-vojt u paroli vojt imma fuq il-kelma tal-mulej Ġesu.
Ejjeħutin jitolbu l-Alla l-Missier, fiduċjusi fl-imħabba tiegħu, għax aħna wliedu, aħna tiegħu permezz ta' Kristu. Jitolbuk mulej għall-Knisja tiegħek, sabiex bil-ħeġġa kollha tkompli twaslilna l-kelma tiegħek li hija kelma ta' ħajja. Nitolbu. Nitolbuk mulej għal dawk kollha li huma jinsabu fid-dlam biex imqawwijin u imbuttati mill-Ispirtu Santu jintebħu li l-kelma tiegħek hija dawl għal ħajja. Nitolbu. Nitolbuk mulej għalina l-koll sabiex inħallu l-kelma tiegħek iddawwal id-deċiżjonijiet li nagħmlu. Għamil li kelmtek tkun il-pedament tal-ħajja tagħna. Nitolbu. Nitolbuk mulej għaż-żgħażagħ tagħna biex huma wkoll jarfu jisemgħu u jilqgħu is-sejħat li inti tagħmlilhom biex jimxu warajk u jaqduk fil-Knisja tiegħek. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Il-Missier Qaddis dan it-talb li din il-familja qiegħda tressaqlek fil-bidu ta' jum ġdejd. Kompli jixħet il-barkit tiegħek fuqna u fuq il-familji tagħna, il-morda u dawk kollha li jduru bihom, għax għaliex aħna l-koll tiegħek u mmexxija mill-kelma tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Tolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qamulej it-talb u l-offerti li qegħdin jagħmlulek il-fidili tiegħek biex għall-qima li qegħdin nuruk fis-servizz tagħna ngħaddu għall-glorja tas-sema bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfu lubna il-fuq, nizzu ħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. U wara li qam mill-imwiet, wera lilu nnifsu bid-dijer lid-dixxiepli tiegħu kollha. U qudiemhom tela s-sema biex jagħtina sehem fil-ħajja tiegħu ta' Alla. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kullimkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bilena u mas-setat tas-sema jinżġu l-innu tal-glorja tiegħek u bla qiegħda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, ismewwitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, u sanna fl-ogħla tas-smewijiet. Imbierek minn ġej fisem il-mulej u sanna fil-għoli ta' smewiet. Qaddis ta' sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħaj il-ħobs, radd il-ħajr, qasam tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekku kol wara li klaħa l-kalċi reġarad il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u ixorbu minnu il-kol. Għax dan huwa il-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem. Id-dem li jixxirrita għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u inroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej, fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-Isqfijiet u l-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazzo Malla Marija, ma' San Giusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek għalla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritjen kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew nittamaw ilina u l-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jien trid fija, jien li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Ġisem ta' Kristu jħarisni. Imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem għaddis tiegħek
laloni sultan awi tunin birek mulay al deyem uim birek nisem adisniek Salvatur livdeit nalkol intlitina hayawt majdida Addis awi tunim birek mulay al deyem uim birek lisem adisniek Alleluia Int mulay lit hobna lekol Hares leina parsa kollahnina Kollok tiba tkunim birek mulay al deyem uim birek lisem adisniek Alleluia Nitolbu. Ħadna mulej id-don ta' sagrament imqaddis. Bl-umilta kollha nitolbu biex dan is-sagrifiċċju li jibnek ordnalna nagħmluh b'tifkira tiegħu ikun jiswilna biex nikbru fl-imħabba bi Kristu Siedna. Marija flimkien mal-apostli titlob għad-don tal-Ispirtu Sant. Marija qiegħda magħna. Ejjew kien aħna ninaqdu magħha b'dejn it-talba biex il-koll nirċievu it-tiġdejt tal-Ispirtu Santu bid-doni tiegħu. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Fil-ħlewa ta' Mejju, l-om tana Marija,